Mela, il-ħadd filgħaxija qed nirrekordjaw il-vidjow ta' analiżi għall-Grand Prix ta' Spanja li kellna fi żjed minn il-ħadd wara nofsinhar, mhux li kien hemm xi ħafna xi tajt. Hamilton iddomina b'mod komdu, Verstappen approfitta mitluq ħażin ta' Bottas bi spiċċa t-tieni, Bottas eventwalment spiċċa t-tielet, imma naħseb li l-ewwel punt li għandix ngħaddi Stroll telaq tajjeb, iva profitta mill-penalità li kellu Sergio Perez, imma naħseb dan ir-raba post illi żagħżugħ kien diskiseb żjed minn illum, naħseb illi għandu wkoll xi jgħidilna bih. U fil-fatt huwa messaġġ li isma' dan mhux sewq ħażin forsi bħalma ħafna naħsbu l-ewwel wieħed jiena. Imma nistgħu ngħidu hekk riżultat pożittiv għal żagħżugħ Kanadiż u eventwalment anke għal Sergio Perez li spiċċa l-ħames fuq Racing Point li b'daw ir-riżultati eventwalment issa telgħu fit-tielet post tal-klassifika tal-kostrutturi. Fis-sitt post Carlos Sainz, riżultat eċċellenti għal matador Spanjol, irnexxielu iżomm lil Leclerc wara sakemm iċċal irtira, irnexxielu jaqbes l-Alexander Albon jispiċċa qablu, spiċċajna qabel il-Ferrari l-oħra ta' Vettel. Tiġrija pożittiva ġewwa pajjiż Carlos Sainz, bravo Carlos. 10 punti validi importanti għal ġlieda tal-McLaren din is-sena fil-kampjonat tal-kostrutturi. Sebastian Vettel spiċċa 7 mbagħad, il-one-stop strategy ta' Vettel għamlet il-frott tagħha għalkemm reġgħu kien hemm ftit tabatti bekki fil-pits bejn il-Muretto Box u Vettel, dan jkompli juri kemm isu t-tim abbanduna l-erba' darbiet champion tad-dinja għal rieħu u tkompli tikkonferma frażi li l-kbir Damon Hill qal xi 3 ġimgħat ilu fuq Sky meta qal li l-Ferrari dejjem jagħtu l-impressjoni illi huma one car team. Fit-tmien post mbagħad spiċċa Alexander Albon għal Red Bull, riżultati li żgur mhux se jissodisfa lil gbarat ta' dan it-tim fosthom Helmut Marko u Christian Horner li ċertament iridu jaraw it-tieni karozza tmur viċin ħafna ta' Max biex hekk eventwalment Max ifalli it-tieni karozza tkun tista' tiġbor il-punti jew is-suppost rebħiet illi it-tim suppost sfidanti għar-rebħ tal-kampjonat irid eventwalment jagħmel. Fid-9 post mbagħad spiċċa Pierre Gasly, riżultat oħra pożittiv għall-Alfa Tauri, u fl-10 post Lando Norris. B'xi mod irnexxielna nġibu punti anki Blando, voldiri riżultat sodisfaċenti, bravo Lando, bravo McLaren illi ġibna 11 punt minn din għal tiġrija u għalissa fil-fatt il-klassifika qiegħda Racing Point 63, McLaren 62 u Ferrari 61. Għadna hemm, forsi Racing Point jaħarbu, però naħseb illi ġlieda qiegħda raba post mal-Ferrari. Kimi Raikkonen illum laħaq ukoll milestone importanti, sar l-iktar sewwieq li saq kilometri fl-istorja tal-Formula 1, Kimi spiċċa l-14, żamm ir-rivali tiegħu warajh, naħseb li kien riżultat pożittiv għal Finlandiż, għaċ-champion Finlandiż. Minn hawnhekk se mmorru fi Spa ġimagħtejn oħra break żgħir għas-sewwieqa u għat-temijiet li naħseb se jkunu useful għal ħafna minnhom. Naħseb illi għalissa tkellimt biżżejjed, inkitbu dejjem fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal video logs relatati mal-Formula 1 u mal-logħbiet tal-Inter, klik, fuq il-paġna ta' Facebook għal kontenut ġurnalistiku tagħna, il-paġna hija Antonello Sports Blog, inkitbu hemmhekk ukoll jekk għadkom ma nktibtux, klik, fuq il-paġna ta' Twitch, live gaming mal-gamers ta' Velocity Esports Racing, klik hemmhekk ukoll. Mbagħad għal dawk li huma l-aqwa kwoti fejn jidħlu l-Formula 1, is-sit uffiċjali ta' ejabet.com, idħlu hemmhekk ukoll anke fuq il-paġna tas social media li għandna ta' ejabet, klik,
U wkoll fuq il-paġna tal-kollaboraturi l-oħra tagħna Velocity Esports Racing għal dak li huwa l-aħħar ħabarijiet rigward il-moviment il-ġdid tagħna klik hemmhekk ukoll. Kif testu minn dan kollu, bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Ħudu ħsieb.